Malta offrit biex tilqa l-Europride fl-2023 u flimkien ma' Rotterdam u Belfast tinsab fl-aħħar fażi ta' dan il-proċess. Europride huwa l-akbar avveniment Ewropew li jiġi organizzat minnu għall-komunità LGBTIQ+ u kull sena jiġbed viżitaturi minn madwar id-dinja. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rosianne Cutajar qalet li tul l-aħħar 15-il sena, grazzi għall-isforzi tas-soċjetà ċivili u l-appoġġ mill-gvern u s-settur privat, il-Pride March annwali ittrasformat minn laqgħa żgħira għal waħda mill-akbar avvenimenti LGBTIQ+ iċċelebrati f'Malta. Avveniment kbir illi jattira lejh 20 ta' eluf ta' turisti minn madwar id-dinja kollha. Il-gvern jappoġġja bisħieħ dan l-avveniment illa għaliex kien propju dan il-gvern illi matul dawn l-aħħar 7 snin ħadem qatih sabiex ipoġġi fuq quddiem nett tal-aġenda tiegħu id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ illa għaliex kulħadd huwa gwali. Laqda Allied Rainbow Communities l-ARC qalet li l-komunità Maltija LGBTIQ+ hija gburija li tagħmel parti mill-moviment LGBTIQ+ Ewropew u li anke bil-klassifika ta' Malta fil-quċċata tal-indiċi il-Europe huwa dmir tal-pajjiż li jibqa' jaħdem għall-ugwaljanza sħiħa. Din il-ħidma biex Malta tkun tista' tpoġġi isimha bħala sit tal-avveniment għal 3 snin oħra saret ukoll mill-Malta Gay Rights Movement l-MGRM, l-LGBTI+ Gozo, Drakma u d-Direttorat tad Drittijiet tal-Bniedem.